Tnediet il-kampanja taż-żgħażagħ Laburisti għall-elezzjoni ġenerali bit-tema Together We Are. Il-kampanja tnediet mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt attività fl-Isla. Il-Prim Ministru qal li fil-leġislatura li jmiss jekk jingħata l-fiduċja se tiskatta diskussjoni sabiex żgħażagħ ta' 16-il sena ikunu jistgħu jikkontestaw elezzjoni ġenerali. Il-kwestjoni tal-vot 16 kellna l-kuraġġ li nagħmluha, għamilniha għaliex nemnu fiż-żgħażagħ li huma il-mexxejja tal-lum kien pass kuraġġuż imma definittivament id-deċiżjoni tajba, imma xorta għadni minix komdu miegħi innifsi illi żagħżugħ ta' 16-17 sena għandu dritt li jivvota imma m'għandux dritt jikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Għalija huwa loġiku minn ewwel id-dinja li jekk żagħżugħ jew żagħżugħ għandhom dritt tal-vot għandu jkollhom ukoll id-dritt illi jikkontestaw elezzjoni ġenerali u mbagħad jiddeċidi l-poplu. Fl-intervent tiegħu fil-Kottonera, il-Prim Ministru Robert Abela semma l-proġett ta' spazju miftuħ bejn Bormla u l-Isla flok l-iżvilupp propost tal-Università Amerikana ta' Malta. Dak huwa l-mod kif aħna nemnu li għandek taħdem. Bilanċ bej l-iżvilupp ekonomiku, l-iżvilupp ambjentali u kif l-ambjent ma jfixkilx l-iżvilupp ekonomiku, imma anzi huwa katalist ewlieni tal-iżvilupp ekonomiku. Huwa qal ukoll li l-iskema tal-għotja ta' 10,000 euro lil first time buyers se tiżdied ma' l-iskemi eżistenti relatati mal-first time buyers u mhux se tissostitwixxi skemi oħra. Dwar il-proposta ta' 700 miljun investiment fl-ambjent, il-Prim Ministru spjega li din tmur pass il qudiem minn investiment fl-ambjent imma aktar minn hekk investiment fil-kwalità tal-ħajja. Dr. Abela tkellem dwar il-proġett ambjentali fil-Ħamrun flok il-fabrika tal-ħalib. Huwa spjega li qabel ma ttieħdet id-deċiżjoni li titneħħa l-fabrika tal-ħalib fil-Ħamrun instab sit alternattiv aħjar għall-istess fabrika tal-ħalib fil-waqt li l-Ħamruniżi se jgawdu minn spazju miftuħ fl-urban. Intant, il-President ta' żgħażagħ Laburisti Jorvin Buġejja qal li t-tema Together We Are ingħażlet għal fatt li ż-żgħażagħ irid ikollhom is-saħħa u l-enerġija biex jindirizzaw l-isfidi. Ħeġġeġ sabiex żgħażagħ ta' 16 sena li se jivvutaw għall-ewwel darba jivvutaw lill-Partit Laburista. Qal li l-għażla ibej mexxej li jieħu deċiżjonijiet u kap tal-oppożizzjoni immexxi flok imexxi.